Din il-ġimgħa tfakkar il-Jum Internazzjonali tar-Raġel, jum li ftit li xejn jiġi rikonoxxut minħabba diversi fatturi. Fosthom għax ir-raġel jiddejjaq juri il-vulnerabbiltà tiegħu. L-Università ta' Malta organizzat konferenza bit-tema Raġel fuq l-irġiel, lan li teleb l-istigma tal-irġiel biex ma jibżawx jidhru vulnerabbli. L-istatistika turi li fil-maġġoranza tas-suwiċidji f'Malta isiru minn irġiel, tant li s-sena li għaddiet 25 minn 28 suwiċidju kienu rġiel. TVM News tkellem għal psikologu kliniku Yasser Tibi li investiga dan is-suġġett. Spjega li ħafna mid-drabi għax ir-raġel huwa mistenni li ma jurix emozzjonijiet jispiċċa jħossu waħdu u ma jmurx għall-għajnuna. Sfortunatament hija minn mindu nikbru meta aħna nkunu żaru nikbru hemm din l-idea li raġel irid ikun b'saħħtu ħafna iktar. Irid ikun qisu indipendenti, irid ikun b'saħħtu ma rridx iħalli l-affarijiet jaffettwawh u jekk juri indikazzjoni li qed iħalli affarijiet jaffettwawh jew qed iħalli ċertu problemi jaffettwawh mela dik għalih għal ħafna min-nies, għal ħafna mirġiel tfisser vulnerabilità. U dik tikkawża ħafna toqol fuq il-persuna għax jiena persuna ma nieħux gost nuri li jiena vulnerabbli, allura x'nagħmel? Jiena nipprova nibqa' silenzju, nibqa' kwiet, nibqa' ngħix waħdi, nibqa' ndaħħal kollox ġo fija. Jappella biex ikompli jiżdied l-għarfien u l-irġiel jagħmlu l-pass u jfittxu l-għajnuna. Kif ir-raġel iħossu supported fit-terapija? Mhux naħsbu kif it-terapija għandha tgħinu. Hemm differenza hemmhekk. Allura dawk il-ftit bidliet żgħar u anke edukazzjoni li jisma' it-terapija li inti jekk pereżempju persuna jmur fittex għajnuna, jmur jitkellem ma' xi ħadd, ma tfissirx li huwa falla fil-ħajja, jekk aħna inħampqu fuq dan il-messaġġ għandna nameljorawha. Studju juri kif hemm stigma qawwija kontra irġiel b'diżabilità li jispiċċaw iħossuhom emarġinati għax ma jilħqux dak mistenni minnhom is-soċjetà. Ħareġ ukoll li irġiel intimi ma' irġiel oħra u dawk pożittivi għall-HIV ibatu minn stigma akbar minħabba sfidi ta' saħħa mentali u esklużjoni soċjali. Ix-xejriet f'Malta huma simili għal stħarriġ li sar fl-Ingilterra din il-ġimgħa fejn instab li l-maġġoranza tal-irġiel joqogħdu lura milli jfittxu l-għajnuna minħabba l-biża' li jew jiġu ġġudikati jew għax iħossu sens ta' umiljazzjoni.